Wastmat li mal-50,000 persuna attendew iċ-ċelebrazzjonijiet tal-bidu tal-ewwel tas-sena li kien hemm fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Fost dawk li ħadu sem kien hemm il-mistiedna speċjali Emma Muscat kif ukoll Aiden u Lara and the Juke Boys Band flimkien ma' The Palace String Orchestra mmexxija minn Ryan Paula Bela. Eżatt qabel il-countdown il-preżentaturi Ron, Terry Mamoċefaj u King Kutajer inaqdu ma' DJ Koroma u DJ Migi biex bil-mużika ferħu lil folla u lil dawk li kienu qed isegwu live fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali. Intant madwar id-dinja kien hemm ukoll ċelebrazzjonijiet mill-isbaħ għall-bidu tal-ewwel tas-sena uħud ikbar mill-oħrajn. Fost l-akbar ċelebrazzjonijiet kien hemm dawk fil-bajja ta' Copacabana f'Rio de Janeiro fil-Brażil. Tradizzjoni interessanti fil-Brażil għal waqt iċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel tas-sena hija li bosta huma dawk li jilbsu l-abjad. Dawk li huma reliġjużi jagħtu wkoll bukkett tal-fjuri lir-Reġina tal-Baħar bħala ringrazzjament għas-sena li tkun għadha kif ġiet fit-tmiema. Ċelebrazzjoni oħra li eluf kbar ta' nies jirrikorru għalija hija dik ta' New York, fejn kantanti b'fama mondjali taw spettaklu mill-isbaħ. Fost l-aqwa talent preżenti kien hemm Polanka kif ukoll Sabrina Carpenter. F'Londra din is-sena ċelebrazzjonijiet bdew eżatti mat-tokki ta' nofs il-lejl tal-Big Ben fejn is-sema imtliet b'diversi lob tan-nar kif ukoll bid-drones fejn der il-kliem London, a place for everyone, hekk kif il-messaġġ ewlieni f'Londra kien wieħed ta' inklusività. Intant fil-Pakistan li jiċċelebraw l-ewwel tas-sena 30 minuta wara l-Indja, din is-sena ma kien hemm l-ebda tip ta' lob tan-nar, hekk kif il-gvern ta' dan il-pajjiż ħareġ projbizzjoni fuq kull tip ta' ċelebrazzjoni, inkluż mużika u lob tan-nar. Din il-projbizzjoni kienet ħarġet bħala mod kif il-gvern juri s-solidarjetà tiegħu mal-poplu Palestinjan. U f'Berlin iktar minn 200 persuna ġew arrestati hekk kif 15 il-pulizija spiċċaw indarbu wara li dawk preżenti għaċ-ċelebrazzjoni garaw il-lob tan-nar lejn l-uffiċjali tal-pulizija.